il tela ta' s saqqajan fetet uffiċjalment l-imnarja bl-attivitajiet kolla marbuti din il-festa publika u nazjonali min suġab l-elementi differenti tal-kultura maltija. Din infetet mill ministru għall-agrikoltura sajt u drittijiet tal animali Anton Refalo. Il-kalendarju mżewa ta' attivitajiet inkludi fost l il-prodotti tal-bdiwa u tal-raħala, il-reliġjon, l-ob tradizjonali malti, snajja u għana. Il-ministru Anton Refalo diskriva l-imnarja bħala l-agbar festa agrarja tas sena li tal-bżulija tar tal-bdiwa mal-tin wawċin. Barra minnek dinija pjattaforma l-prodotti tal-istess bdiwa u r-raħala. Il-Ministru Refalo elenka u kolli il-ħidma li wetta il-gvern f'dan is settur fostum il-reforma tal qbila l-iskemi finanzjari biex taffum il piziet li ġabet maħħaxan internazzjonali u miljoni ta' euro minn fondi ewropej li minnom se si jgawdu l-bdiwa u r-raħala. Dis-sena kif tistaw taraw edha diġi ċelebrata b'mod iktar estensiv fejn għamilna diversi miżuri, per eżempju pa' transport, għamilna u kol biex il-kompetizjoni tistaw iġu ċelebrati mux ġurnata wahda għamma f-xnijom ħafna matur il-ħames ġranet. Jum l-imnarja l-ħamis jibda permessa uddis għal-busket fis sitta ta' filodu, għara se jkunem bosta kompetizjoniet u ezebizjoniet, lob tradizjonali, kant, daqtalana, rokna tar-ritratti b'temi tradizjonali u anke diversi premijiet.